Hi Francesca, jiena hawnhekk qiegħda il-Marina tal-Imsida flimkien ma' kittib Malti John Bonello. Ħanagħmlu ftit mistoqsijiet dwar il-kitbiet tiegħu. John, il-fantaxxenza bil-Malti mhix daqshekk tradizzjonali hawn Malta, għax diffikultajiet issib meta inti tiġi biex tikteb dawn il-fantaxxenzi? Essax bħala diffikultajiet iktar xi kliem ħatuża biex tispjega ċertu kunċetti, nipprova kemm jista' jkun uża kliem Malti fejn le nistellef minn lingwi oħra. Kif qed inti ma tantx hawn kotba fuq fantaxxenza bil-Malti, ġifieri però ovvjament l-ispirazzjoni ġibha minn kotba ta' lingwi oħra ħanejtek u dawk jgħinuk. U fil-kitbiet tiegħek naraw li tagħmel użu estensiv minn simboli u mapep. Dawn huma l-punt ta' tluq tiegħek fil-kitba jew jaslu b'mod naturali meta inti qed tikteb? Le, mhumiex il-punt ta' tluq, assolutament. Ħafna minnhom jinħorġu fir-riċerka. Waqt li qed tagħmel riċerka jiena nkun qed nuża mappa biex dejjem inkun naf jekk qed niddeskrivi post, nkun qed niddeskrivi sew u dejjem bl-istess mod. Jiġifieri hemmhekk ikun hemm id-draft tagħhom dawn l-affarijiet. U mbagħad meta jkun tlesta x-xogħol terġa' tmur lura għal dik il-mappa li kienet draft u tagħmel aħjar biex anke l-istess is-simboli. Fejn. Ukoll ġieli fil-kitbiet tiegħek nosservaw li tagħmel użu minn siltiet poetiċi. X'inhu l-iskop ta' dan? Taħseb li dan li tuża l-siltiet poetiċi jagħti valur lill-kitba tiegħek? Nuża għal żewġ raġunijiet. Waħda biex indaħħal stili differenti, isek bħal meta qed tpinġu qed tuża daqqa żejt, daqqa acrylics pereżempju, dal-mod daħħal textures differenti. Però nużaw ukoll biex nibdel ir-ritmu. Jekk qed jitkellem persuna partikolari pereżempju u tindika li jitkellem b'ċertu mod. Allura dan jikkwota poeżija pereżempju. Forsi tkellimna ftit, smajna li ħriġt milux ktieb ġdid fuq il-fantaxxenza Maltija u smajna wkoll li segwi dal-ktieb ħsieb li toħroġ ktieb ieħor. Forsi tgħidilna ftit dwar il-ktieb li diġà ħriġt u forsi jekk u seżomm l-istess tema għall-ktieb li ħireġ jew ħadd biddel u dvarja naqra. Il-ktieb li għadni kif ħriġt fil-fatt ġimni waqt il-fira tal-ktieb jismu Fil-Merat tal-Impossibbli huwa fuq persuna li jispiċċa jittravilja fi żmien, jivvjaġġa bejn żminijiet differenti, dejjem fil-futur qatt fil-passat. Huwa l-ewwel ktieb minn tnejn, ġifieri li ġej warajh iva huwa l-eluq tal-istorja ngħidlek. Bħala ktieb maqsum f'partijiet, fil-fatt b'kollox biż-żewġ kotba ħajkun hemm 6 partijiet u f'kull parti apparti li jmur fi żmien differenti, ġifieri hemm 6 żminijiet. Hemm ukoll il-karattru tiegħu jiżviluppa kull darba, qisu jitla dejjem tarġa' għalhekk qed maqsum hekk. Grazzi John. Dan kien John Bonello, nispera li sirtu tafu ftit iktar dwar dan il-kittieb Malti. Jiena Francesca minn hawn nsellimlek.